L-erba filgħodu kompla l-ġuri ta' Ħabex Ismael u Maħawaċi Faisal li huma mixlija bil-qtil ta' Sion Grek 18-il sena ilu fil-Marsa. L-ewwel xhud tal-ġurnata kienet Jacqueline Rapinet li dakinhar tal-qtil kienet titlajja fi triq tistenna l-klijenti u li kienet viċin tax-xena tar-reat. Hija stqarret li waqt li kienet qed tistenna semet it-twerżieq u anke rat li ż-żewġ imputati jagħtu daqqiet lill-vittma. Rapinet stqarret li rat lir-raġel li kien ma' Ismael joħroġ sikkina u jagħti daqqiet biha. Kien hawn li skont ix-xhud waslilha klijent u telqet miegħu, kif waslet lura minn miegħu kellimha wieħed mill-imputati u qalilha li jekk titkellem se jagħmluha bħalma kienu għamlu lill-vittma. Rapinet spjegat wara dakinhar tal-qtil għamlet xi żmien il-ħabs u darba minnhom rid jitkellem magħha spettur. Kien hawn li hija semet li l-vittma kienet instabet mejta u l-pulizija kellhom provi li x-xhud rat kollox. Meta qalula biex tgħid il-verità hija aċċettat. Instema' wkoll li l-pulizija kienu rċevew ittra anonima li qaltilhom li Rapinet kienet rat il-qtil li seħħ quddiem għajnejha. Wara xiedet ukoll persuna li jisimha ma jistax jixxandar bordni tal-qorti. Din kienet ħabiba tal-vittma u wkoll kienet prostituta. Hija stqarret li l-vittma kienet fetħet qalba magħha dwar inkwiet ma' xi ħadd barrani u wara dakinhar qatt ma reġgħet rata. Hawn ġiet innutata diskrepanza fid-dettalji li kienet tat fix-xhieda tagħha fl-2005 u meta ġiet mistoqsija fuqu wieġbet li ma tiftakarx. Hija nnutat li l-vittma kienet tgħid li hija kienet qiegħda ma' Ismael, iżda stqarret li minn dak li kienet tara b'għajnejha dawn it-tnejn ma kinux jidhru li qegħdin flimkien. Xed ukoll Andrew St. John li kien surġent fis-CID li ddeskriva x-xena li ra meta nstab il-katavru tal-vittma li tant kien fi stat ta' dekompożizzjoni li meta resqu lejh ħarġu l-ġrieda minn taħtu. Fl-4:30 ta' wara nofsinhar il-ġurati flimkien max-xhieda l-imputati u l-avukati tagħhom l-imħallef Aaron Buġejja u l-Parti Ċivili marru l-Marsa fejn sar l-aċċess fil-post fejn kien instab il-katavru ta' Grek.